Is-sena li għaddiet l-Awtorità ta' Djar ġabret lura ftit aktar minn 200 ċavetta ta' proprjetajiet, id-doppju ta' kemm ġabret is-sena ta' qabel fl-2023. Ma' TVM News il-kap ta' sezzjoni tal-proġetti u l-maniġjar tal-proprjetà Gino Mikallef attribwixxa din iż-żieda għal att ta' inċentivi li għandha l-Awtorità. Waħda minnhom hija pereżempju tal-anzjani, fejn l-anzjani jekk volontarjament jiġu jinformawna li ħajjimxu għal xi dar tal-anzjani, ovvjament ikollhom roħs tajjeb fil-kontribuzzjoni li jkunu jridu. Min 11 l-anzjan fl-2023 is-sena li għaddiet kien hemm 29 li benefikaw minn din l-inċentiva. Is-Sur Mikallef irrimarka li żdiedu bi 3 darbiet u telgħu għal 94 l-att ta' persuni li s-sena li għaddiet taw lura ċ-ċavetta b'mod volontarju, ħafna minnhom mill-qraba tal-inkwilin li ġini qes. L-Awtorità ħadet azzjoni wkoll riżultat ta' spezzjonijiet li saru mill-uffiċjali tagħha. Teknikament ikun qed jintuża b'mod abbużiv post residenzjali. Ikollok sitwazzjonijiet sfortunatament fejn anke hemm ċertu abbuż ta' sustanzi, allura ovvjament ikun qed idejja il-ġirien. Ikun hemm anke issues fejn ikun hemm anke sfortunatament ċertu vandaliżmu. Spjega li l-iżgumbrament isir f'sitwazzjoni meta l-inkwilin ma jkunx għadu eleġibbli li jgħix fil-post. Ma ninsewx l-awtorità primarjament hija s-safety net tas-soċjetà fejn tmur social housing. Allura l-prijorità hija dejjem dik. Allora f'dak il-każ iva jsiru l-proċess fejn timxi għall-iżgumbrament. Jiġu sitwazzjonijiet fejn jkollok anke squatters, sfortunatament. Ovvjament imbagħad iva jkollok tidħol bil-forza anke bil-pulizija biex tiżgombra il-proprjetà. Is-Sur Mikallef osserva li waqt li żdiedu l-ispezzjonijiet naqsu l-abbużi minn 23 każ fl-2023 għal 9 is-sena li għaddiet. L-Awtorità ta' Djar ġabret numru ta' ċwievet ukoll permezz ta' proċessi oħrajn.